It-Times qaltlu li kienet mossa nonsens iżda l-Prim Ministru qed jibqa' jgħid li huwa gburi. Hekk irreaġixxa Roberta Bela meta tlieta filgħodu kien mistoqsi minn Net News għaliex mar kontra kull loġika, għaliex mar kontra l-MPs ta' kull pajjiż Ewropew, għaliex f'pajjiżna tkellem b'mod partiġjan u saħansitra mar kontra l-partit tiegħu stess tas-Soċjalisti Ewropej. Bil-Prim Ministru xorta spiċċa ivvota favur il-konklużjonijiet tas-Summit Ewropew illi fissru aktar investiment fid-difiża. Eżatt l-oppost ta' dak li kien ilu jipprietka. Hemmhekk ukoll istajna ma noġġezzjonawx għall-pjata tal-konklużjonijiet tal-Kunsill Ewropew. Jiġifieri gburi iva. Din il-ġimgħa it-Times qalet illi l-Prim Ministru qed jipprova jdaħħal feles dwar in-newtralità, iżda fil-verità kull mu qed jagħmel hu li litteralment joħloq konflitt fejn hemm il-paċi biex fil-Kunsill Ewropew xorta spiċċa baxxa rasu u vvota favur aktar investiment fid-difiża. Illum il-Prim Ministru u għamel sew. Qabel illi l-Unjoni Ewropea għandu jkun hemm investiment fid-difiża ifisser, Sur President, illi qiegħed jaqbel magħna fuq il-pożizzjoni li ilu 3 ġimgħat jattakkana, jirredikolana u jajjarna populisti. Li kieku mhux traġika tkun komika, Prim Ministru. It-Times saħansitra tistqar li din ma kienx biss ipokrizija ta' Roberta Bela iżda qar minn hekk din hija logħba perikoluża għal pajjiż. L-editorjal tat-Times għalaq billi jiddeskriva dawn il-manuvri partiġjani ta' Roberta Bela bħala nonsens, retorika stupida.